Bim, naħseb li kun xira li l-ewwel qabel kollox nibda billi nsellem lill-vittmi kollha llum li ntlaqtu mill-attakk terroristiku f'Londra. Żgur li smajtu ftit tal-ħin ilu li kien hemm attakk terroristiku f'Londra u allura solidarjetà sħiħa mal-ħbib tagħna l-Ingliżi. Ħbib, ftit jista' jkun hemm dubju kull min segwa is-sitwazzjoni politika tal-Partit Laburista. Illi nistgħu nqabluha ma' soap opera kważi. U soap opera mħawra naqa' mhux ħażin. Tibda tara x'ħareġ fil-gazzetti fl-aħħar jiem. Kellna nhar il-ħadd li għadda storja dwar il-Ministru Konrad Mizzi. Konrad Mizzi, illi il-Times qaltilna impjega 150 ruħ mal-Water Services Corporation, kombinazzjoni il-maġġoranza ta' dawk il-150 mid-distrett illi jikkontesta Konrad Mizzi. Kombinazzjoni. U Konrad Mizzi has been quite busy. Għaliex, apparti il-150 ruħ, jinstab impenjat fi ġlieda personali mal-Ministru Chris Fearn. Għaliex ovvjament, hekk għandu jagħmel Fearn bil-ministri jimpikaw ma' xulxin min jattendi l-attività wieħed tal-ieħor. Tgħid, ser jispiċċaw bżonn ta' xi referi fl-aħħar? Kellna mbagħad is-sitwazzjoni li tkellem tajjeb dwarha ħafna il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenech Adami, fejn fitra anonima kien hemm allegazzjonijiet mill-aktar serji fil-konfront tas-Segretarju Parlamentari Justin Caruana u Maġistrat Partikolari. Storja illi taf il-bidu tagħha f'allegazzjoni mill-aktar serja b'rabta ma' traffikar ta' droga u li paldonnu aktar ma' jgħaddi żmien, aktar tkompli tikkomplika ruħha din l-istorja. U la semmejt il-lawdex, ma nistax ma nsemmix l-istorja li kien hemm il-ħadd li għadda fuq il-mument, għaliex mhux fir-raba distrett biss għaddejja il-ġlieda, anke f'Għawdex, il-mument irrappurtat li għaddej ġlied sfrenat bejn Justin Caruana, Anton Refalo, Franco Merċiqa, Joe Cordina u Clint Camilleri. Ġlieda mhux ħażin din aktar minn tnejn. X'ironija ta' sitwazzjoni hux li meta wieħed iħares lejn il-Partit Laburista aktar jiftakar f'xi episodju ta' The Young and the Restless jew Days of Our Lives milli partit li jinstab fil-gvern. Partit li paldonnu it-torċa daqt jibdela ma' xi boxing glove jew xi mannara forsi. Min-naħa l-oħra għandna l-Partit Nazzjonalista. Partit li diġà ressa 450 proposta u proposti fuq oqsma differenti: governanza tajba, ambjent, kellna l-politika dwar il-ħwienet li kien hemm fost affarijiet oħra il-proposta ta' tnaqqis fit-taxxa. Imma kien hemm ħafna aktar ukoll proposti. Dik hija differenza bejn il-Partit Nazzjonalista immexxi minn Simon Busuttil u l-Partit Laburista ta' Joseph Muscat. Partit Nazzjonalista illi black on white qed ikompli jressa proposta wara l-oħra. Partit Nazzjonalista illi ma waqafx hemm se jkompli għaddej jressa aktar proposti. Smajna li se jkollna issa proposta wkoll dwar sistema alternattiva ta' trasport. Din hija d-differenza bejn Joseph Muscat u Simon Busuttil. Joseph Muscat tilef kull kontroll fuq il-kabinet tiegħu. Joseph Muscat illi Michel Muscat stess tgħidilna u hawn ikkwota li kellna deputati laburisti li tmejlu bina il-kelma li użat Michel Muscat, kelma qiebsa ħafna ġejja minn persuna daqshekk qrib ta' Joseph Muscat. Għandna mbagħad il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil li minkejja l-attakki personali wieħed wara l-ieħor, attakk wara l-ieħor mill-aktar personali ikompli għaddej fuq il-politika ta' prinċipji bil-għan li konna gvern meritokratiku, demokratiku, kontabli u politika mibnija fuq il-ġid komuni. Ħbieb, ejja naħdmu il-kol flimkien. Tim wieħed, tim maqut, b'vuċi waħda. Tim wieħed bil-għan li l-lum qabelada pajjiżna jkollu gvern nazzjonalista b'Simon Busuttil bħala Prim Ministru. M'għandniex għalfejn naqtal qalbna għax kif jgħid Mistir Malta Ewropea Edi Fenech Adami issewwa jirbaħ żgur.